Il-kantan John Lucas kellu jitlaq minn Malta ħabta u sabta meta nduna li marad. Wara żmien twil jgħix l-Ingilterra kien ilu hawn Malta sena u nofs għax rid jieħu ħsieb lill-ommu li kienet qiegħda tmut. Wara l-mew ta' ommu John baqa' Malta fejn kienet jirrikordja kanzunetti ġodda miktuba minnu stess u kien involut sew fir-radju u fit-televiżjoni. Madankollu ftit ta' xhur ilu John ma bediex iħossu tajjeb u bħal donnu beda jaqta' nifsu. Meta tela l-Ingilterra għal-testijiet mediċi skopra li kellu kanċer fil-pulmun. Din mhijiex l-ewwel darba li għadda minn problemi serji ta' saħħa, għax fis-sena 1998 John waqfitlu qalbu u jgħid li għadda minn esperjenza ta' mewt. Iżda minkejja dawn l-isfidi kollha, John ma jaqtax qalbu. And may God grant me the l-opportunità li I come back to normal. You know, if that happens then man, it's all been just a little another journey. John Lucas huwa ftit mill-artisti lokali li għamlu suċċess barra minn Malta. Kanzunetta li għamlet suċċess fis-snin 70, Can't Afford to Lose, b'suċċessi kemm fl-Ingilterra u anke fl-Spanja. Minkejja li għaddej minn żmien diffiċli, għax qed jingħata l-kimoterapija u ottimist u jaċċetta r-realtà kif inhi. Stqar li jekk ifiq irid li jagħti kunċert kbir għall-poplu Malti Għawġi li tant iħobb.